Il-kumpanija Multilotto li la topera f'pajjiżna l dawn l-aħħar sentejn se żżid il-ħaddiema minn 30 għal 75, dan minn barra li se tkun qed tapplika l-4 liċenzji oħra biex tespandi l-operat u tkun tista' tħaddem online casino. Malti Group li tagħhom hija Multilotto għażel li jopera f'Malta minħabba l-qafas regolatorju robust ta' pajjiżna u l-pożizzjoni internazzjonali ta' Malta fl-iGaming. Dan sostnih il-kap eżekuttiv ta' Multilotto Thomas Biro li ma' One News qal li Malta hija meqjusa kapitali dinija fl-iGaming u spjega li l-operat f'Malta ippermetta aċċess dirett għal kumpaniji oħra. It's the proximity to world-class service providers, talent pool that is unrivaled, and of course the MGA, which is a very open-minded authority and regulatory body, and allow for new concepts to be developed. We have a lottery betting product, which is quite new, and the MGA embraced it and allowed for us to develop it here on Malta. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Silvio Xkembri spjega li din it-tip ta' espansjoni hija riżultat ta' ħidmet il-Gvern li huwa lest ikompli jikkollabora mal-imsieħba relevanti biex kumpaniji bħal Multi Group Limited u oħrajn mis-settur tal-iGaming ikomplu joperaw b'suċċess f'pajjiżna. Dan minkejja l-biża li pruvat toħloq l-oppożizzjoni qabel l-elezzjoni. Huwa messaġġ ċar għal dawk in-nies li forsi qabel l-elezzjoni kienu qed jippruvaw jagħtu messaġġ li l-industrija tal-gaming jew ta' servizzi finanzjari bi gvern laburista ħad tkun qiegħda ittellef bil-tkabbir tagħha, tkun qiegħda tkeċċi l-ħaddiema u naħseb l-iktar mod li stajna nirrispondu għal dik il-kritika hija bil-provi. Bil-provi fl-ewwel jiem ta' din leġislatura stajna naraw kumpanija Skandinava li tkellimna magħhom rajna x'kellhom bżonn biex komplu jespandu. Din hija kumpanija mhux kumpanija normali tal-gaming, hija kumpanija fl-industrija tal-gaming però topera fuq settur partikolari, settur ġdid li aħna tinħarsu lejh ukoll. Spjega li din l-industrija toħloq opportunitajiet kbar għaż-żgħażagħ għalhekk tibqa' b'saħħitha tal-ħtieġa ta' investiment fl-edukazzjoni. B'hekk ikun garantit kapital uman imħarreġ għal din l-industrija tant kreattiva.